Inkomplu bl-edizzjoni tal-lum ta' Bondi Plus li fiha qed niddiskutu dal-fenomenu Facebook li huwa mekkaniżmu fuq il-computer, software li permezz tiegħu nies jistgħu jsiru ħbieb ta' xulxin, siru jafu xulxin minn madwar id-dinja. Qabel morna l-break, Lara kienet qed tgħid li l-Facebook huwa ħela ta' ħin kien għaliha, però xorta terġa' ta' għalih wara ftit ta' żmien, mbagħad terġa' tikkanċella u hekk. Xtaqt il-kummenti ta' Tony u kif ukoll oħrajn dwar l-esperjenza ta' Lara. Naraw Tony x'jaħseb. Dina kas interessanti fis-sens li jorbot ma dak li għadni kemm ftit ilu dan għannas fil-fema tiegħi. Issa ħanamela ċara anke t-spettaturi. Jiena minix psikologu, però il-psikoloġija fejn jidħol l-użu tal-internet interessani. L-istess mod illi jiena minix soċjologu, però is-soċjoloġija tal-internet tinteressani. Dan li għadha kemm qalet Lara jorbot ma' żewġ aspetti. Wieħed huwa aspett soċjali u huwa aspett psikoloġiku. Jiena għad ftit ilu illi dak kollu illi naraw online jorbot ma' dak illi jiġri offline. Ma nixtieqx illi nidħol fil-każ personali ta' Lara żejjed għax il-Lara ma nafix għas fuq Facebook ma nafa ġifier, ma nafix il-Lara. Però hemm element importanti hawnhekk naħseb illi hu minn dan li qed tgħid Lara. Li hija kwistjoni tal-ħela ta' ħin. Tal-ħela ta' ħin. Ejja ma nidħlux fil-każ tal-indeċiżjoni li tiftaħu tagħlaq u tiftaħu tagħlaq dan li semmit Lara, ma minflok nifukaw naqra għal-mument għax naħseb anke mal-mistiedna l-oħra tiegħek li tixtieq titkellem dwar din jekk il-Facebook huwiex ħela ta' ħin u diġà semmit diversi drabi fil-ftit minuti li ilu għaddej il-programm. Jiena fil-fema tiegħi ma naħsibx li huwa interessanti illi noqgħod naħseb jekk il-Facebook huwiex ħela ta' ħin jew le, però hemm mezzi kif tista' tikkunsidra. Ħa naraw naqra x'għandhom x'jgħidu il-mistednin l-oħra. Grazzi. U dak kien Tony Santi mexxi Bondi Plus tal-lejla. Le ma ġara xejn. Jixtaq terġa' mmur lura ftit għall-parti tal-bidu. Għax donnu aspett partikolari ta' dan kif ħadna fil-feature tal-Facebook huwa li jkun hemm diversi applications.